Maria isimni Maris Okolina. Ina mun iskola ħalu ommi is-sisters ta' gidder iż-żar. Wara mort l-iskola San Bastian. Wara l-iskola mort l-iskola inħamru Gilding Angel School. Wara mort l-iskola Bingu. Hija klijenta indipendenti ħafna, tħobb taħdem ħafna u tirsisti, tħobb ħafna l-crafts, tagħmel il-knitting. Parti mill-programm li għandna hawnhekk huwa Independent Living fejn Maris taħdem tnaddaf u hekk. Naddaf it-toilet, il-kultur, il-kiknes, naddaf it-tina, nagħmel planti, nisirom bis-sapun u farfar, tiegħu niklu id-dates, il-mafrisk. Ma taqtax qalba, determinata ħafna, fejn ma tafx tistaqsi, iżżomm ruħha attiva ħafna u ekkupata, tgħin ħafna lill-oħrajn, tħolija ħafna, ma ssibx problema biex tintegra mal-oħrajn. Ix-xogħol għamilli s-saħħa u daqqa maħbib tiegħi tax-xogħol. Inqogħod inkellem moħħhom minna. It-tnejn m'għaddejn umur il-lesin tas-suf ma' ħabiba tiegħi it-teacher Miss N. Nagħmel kralf. Nagħmel kludja sabiħa biskwet, tenti ponti nabra soba u maqlub. Maris tħobb is-sajjar ħafna, is-sajjar ikel bnin ħafna u toqgħod attenta x'tiekol fir-riċetti tagħha u x'tuża, tagħmel exercises biex iżżomm ruħha fit, speċjalment ħabba l-mobilità tagħha għax tbagħti daqsxejn biex timxi u tuża l-bastun. Tinteressa ruħha f'kollox prattikament li tagħmel speċjalment fiċ-ċentru l hawnhekk fejn jagħmlu diversi programmi ta' crafts. Kollox tuħu sehem. Jiena niġi hawn iċ-ċentru Bingu. Nagħmel krajf, iħuta bin-nabbar iċ-ċoli u nitja s-suf u noqgħod inbiġġi. Illi naf lil Maris 2 u nofs, ħedimt magħha l-Birgu Primary School. Matul dawk is-2 u nofs Maris waritni li persuna verament dedikata, verament kienet tħobb xogħla u verament provat tintegra sija mal-istudenti u sija mat-teachers u mal-kollegi li kienu jaħdmu magħha wkoll. Milli waritni Maris ukoll kienet tiddedika ruħha ħafna biex titgħallem dak kollu li għandha titgħallem biex taħdem tajjeb fuq ix-xogħol tagħha. U l-irwol tagħha kienet tagħmlu l-aħjar possibbli wkoll. Maris minn dejjem kienet persuna li tipprova u li tferraħ lil ħaddieħor ukoll bil-karattru tagħha u bin-naturalità tagħha wkoll. M'għandi xejn ħlief kliem tajbin, jiġifieri ħlief pożittiv li nista' nesprimi dawk is-sentejn li għamilt nara lil Maris ta' kemm marret tajjeb u kemm ferħet il-ħaddieħor li kien jaħdem magħha, inkluż lili jiġifieri.